L-għodwa tajba. Illum l-10 ta' frar Malta tiċċelebra s-solennità tal-Apostlu Missierna San Pawl, patrun ta' Malta. Nilqakom għal din il-quddiesa pontifikali mill-Kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta, iċċelebrata mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Jikkonċelebra il-Kapitlu ta' San Pawl tal-Belt.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nifirħu flimkien illum f'din is-solennità tan-nawfraġġju tal-Apostlu Missierna San Pawl. Nirringrazzjaw il-Alla ta' din il-ġrajjek providenzjali għalina, għal-pajjiżna, u nitolbuh illum illi aħna nkomplu ngħixu dak li għaddilna San Pawl b'tant ħeġġa u ngħixuh kuljum tal-ħajja tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb, intoġbok li l-Apostlu missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrinna l-fidi. Bil-ħerra kollha nitolbuk għamil nibqgħu dejjem inroddu ħajr għat-ħabrik u l-imħabba li hu wera magħna u li nżommu sħiħ u bla mittifes it-talim li hu tagħna bil-kelma u bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu għal plimwieġ. Hekk turi li int tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li l-emil l-erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għewda dgħajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħalliet lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbierka l-għewda li biha jsir il-ġid. Il-kelma tal-Mulej. ħajr lil-Mulej għal tjubitu. ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu għall-ġubijiet tiegħu mal-bnedmin. U joffrulu sagrifiċċji ta' ratti l-ħajr u jxandru l-mejjel tiegħu b'għana ferri. Dawk li baħru fuq l-ġfna li negozjaw fuq li bħrabla tarf. Raw l-opri tal-Mulej u l-ġubijiet tiegħu fil-baħar. Wordna u qajjem rifnu li qanqal imwiċi l-baħar. U lew sa smewiet niżlu saqih il-baħar qalbhom bdiet ferfer bil-biża'. Dew jitbandlu jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma swietilhom. Għajtu lil-Mulej fl-hemm tagħhom u minn dwejjaq tagħhom ħelishom.
وبدل الريف نفزفة وسكت موج البحر وما فرحوا عش بنطسة ووصلهم صال بورت لي اشتاقوا هيردوا هاي للمليال تيوبيتو على جبيتي يوم البنادمين Il-Maltin ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala, qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, b'ġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada, it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kinitx ħafifa. Hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Immissa nwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl derli anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u li lilu nqim u qalli: Tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jien nemmen falla li hekk isir, sewwa sew kif ħabbarli. Jien ħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwajn lawn u lem fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-suldati: Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-suldati qaċċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur r-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, ratt il-ħajr lil Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu,
bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. X'in imbagħad sebaħ, l-art marfuwiex, lemħu biżbajja biex tajta fiha u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmun. Imbagħad tellaw il-qala żgħira ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha. Il-pruwa beqet imwaħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed. Imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-suldati jridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnawlhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt minn fuq it-twavel u minn fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna lkoll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li maħalli ħasset isħana ħarġet u qabdet maqit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma jidu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Dan ir-raġel żgur xa qattil. Għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqgħu jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiju. Dan laqana u bil-qalb kollha żammna għandu 3 ijiem. Missier Publiju inserta mixħut marit bid-deni u d-diżinterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir. U meta ġejna biex nitilqu, qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelium qaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11 morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Quoniam dedisti et immari viam et inter fluctus ter semitam firmissimam. Għax int tajtu triq fil-baħar u modija żgura fuq il-ħalel. Alla ma jimxix fuq art soda, ma jterraqx fejn ma jistax jigref riġlu jew iħammet saqajh. Alla ma ħalaqx lill-bniedem biex jalqu f'niċċa, il-bot minn kull riskju u periklu, imma Alla jaqbad lill-bniedem minn idejh u jiftaħlu toroq ġodda. Toroq li ma jobsorx, toroq bla mappa, toroq fil-baħar. Dak li jidher jista' jeddet il-bniedem, kull esperjenza li tista' teqridni, Alla jibdilha fit-triq, f'opportunità. M'għandniex Alla ta' djuq u l-isqaqien, imma Alla ta' toroq miftuħa beraħ, ta' toroq ġodda. Sena wara l-oħra jiġi l-10 ta' frar, jum tant sabiħ, għax jum li fih inħallu lil Pawlu ta' Tarsu jiggwidana mit-toroq ġodda ta' Alla. Anki Pawlu iltaqa' ma' Kristu fi triq ġdida. It-triq il-qadima ta' Damasku li kellha twasslu biex isikket il-leħen tal-imgħallem kellha ssir għalih triq ġdida u dritta li twasslu biex iħaddan u jkun imħaddan minn Kristu. Illum ukoll aħna ma' Pawlu infittxu toroq ġodda f'dinja għajjiena, dinja li xepet tirrepeti l-istess kliem. F'dinja li xi drabi rrabjata bla ma taf tispjega għaliex. F'dinja fejn il-bniedem jarbel madwaru biex jiskopri xi triq li twassal għal ferħ u l-milja tal-qalb. Aħna llum mill-ġdid nilqgħu lil Pawlu
li ġej fostna fit-triq li Alla fetaħlu qalb l-imwieġ u l-ħalel. U anki għalina llum jinfetħu toroq ġodda, toroq li jissorprenduna, toroq li jnislu fina it-tama. Liema triq jimxi llum Pawlu? Kristu li mexa fuq l-imwieġ u qabad id Pietru u ħelsu mill-biża'. Liema triq jurina qalb l-imwieġ? Hemm triq ġdida? Forsi għandna nċedu għal qtih il-qalb? Forsi rridu nirrepetu l-istess diskorsi? Forsi aħjar naħarbu fl-imoddi għax id-dera tal-preżent ittaqqalna? Madwarna naraw il-qilla tal-baħar, it-teddida tad-diġrejf. Ta' ftit żmien ilu konna mbeżza minn virus qerrieda. Imma mbagħad olli trasa t-teddida tal-gwerra. Kull min għandu familja iħoss it-toqol ta' responsabilità u dak kollu li żminijietna jġibu magħhom. Għandna anzjani xi drabi weħidhom, hawn min ntaqqal bil-mart, min ħossu mitluf quddiem il-ħajja. Min ixammar idejh biex ikollna pajjiż u dinja aħjar, ġieli jsibruħu waħdu għax id-dinja imtarxa b'ħafna storbju li jkisser il-widnejn imma jiżvojta il-qalb. Qisu nisimgħu mill-ġdid il-ħoss tal-ħalel li sema Pawlu ma' sħabu fil-vjaġġ li waslu f'pajjiżna. Naraw fajnejna l-biża li kien hemm fajnejn il-baħħara u ma nistgħux noqogħdu spettaturi bi kwietna. Għax qalb il-mewġ u l-ħalel aħna sħab Pawlu llum li rċevejna l-istess kelma u aħbar tajba. Aħna msejħin biex inkunu missjonarji ta' kuraġġ u ta' tama. Bħal Pawlu irridu nirrepetu lil xulxin u lid-dinja il-kliem ta' Pawlu fuq il-ġifen. Qawwu qalbkom ħbieb. Tassew, illum qawwu qalbkom. Għax Pawlu jista' llum ukoll jaqbadna minn idejna u jallimna. Aħna insara ta' Malta llum kif inkunu missjonarji ta' tama u kuraġġ. Kif flimkien fuq id-dajsa tal-Knisja nistgħu niskopru u nimxu it-toroq li Alla ħalaq għalina llum. Toroq fil-baħar, modijiet żguri qalb il-ħalel. Min jaf, Pawlu kemm semaħ sejjes, imma fuq kollox ilħna fit-triqtu lejn dil-art jisimha Malta. Sema l-ajjad goff tas-soldati u min kienet iżomm l-ordni fuq ix-xini. Sema l-biki, l-ajjat u l-uġieħ ta' sħabu. Sew ħabsin, imma wkoll nies oħra li kienu fil-vjaġġ miegħu. Forsi ħiemet seta' jara l-inġustizzja tad-dinja impinġija qudiemu. Min fil-ktajjen u min ix-xamplat. Min qed jivvjaġġa biex ikattar ġidu u min hemm tistennih mewt ċerta. Kien hemm sħabu li jemmnu fi Kristu u kien hemm nies ta' kull fidi jew bla fidi. Ma nafux jekk fuq ix-xini kien hemm nisa. Ħasra li għal żmien twil il-leħen tal-mara kien imsikket u d-dinja ġabet ruħha bħalli kieku dal-leħen ma jeżistix. Imma jekk kien hemm nisa, żgur li Pawlu ma naqas milli jisma' l-kelma tagħhom. Sema l-ħoss qawwi tar-riħ u tal-ħalel, il-ħsejjes li beda jagħmel ix-xini se jinqasam, il-kliem tan-nies li bdew ifasslu kif setgħu jaħarbu mix-xini u jħallu lil sħabhom għal rieħhom. Pawlu fittex għal dan l-istorbju li jisma' l-leħen ta' Alla, il-leħen ta' Kristu, li issa kien sar għalih leħen għalih għażiż, kelma li jfittixa u timlilu qalbu. U ma naqas milli jasal dan il-leħen għand Pawlu u jxandarlu b'qawwa u mħabba. Tibżax Pawlu. Meta d-dinja deret qed tispiċċa, meta donnu kollox wasal spiċċa, waslet il-kelma ta' Alla, li ma kienx kelma ta' kundanna, kelma ta' ġudizzju, imma kienet kelma ta' faraġ u ta' tama. Tibżax. Qisu bħal meta Kristu f'baħar ieħor imqalleb qabad id Pietru u qallu
tibżax. Forsi nibżaw nisimgħu il-kelma ta' Alla. Nibżaw li hija kelma li se tixlina, tjassarna. Imma anki fil-maltemp naraw lil Alla li hu missier, li jisma' tbatija ta' wliedu, kif sema l-karba tal-poplu tiegħu fl-Eġittu u jgħidilna li qed jara u jisma' dak li aħna għaddejjin minnu u niżel biex jeħlisna. Ejjew bħal Pawlu nkunu nies li nisimgħu. Qegħdin bħal Pawlu knisja fi vjaġġ flimkien. U f'dan il-vjaġġ wieħed jisma' lill-ieħor. Il-koll għandna x'nitalmu minn xulxin. U flimkien nisimgħu l-Ispirtu Santu. Inħallu r-rifnu qawwi tal-Ispirtu. Imexxina lejn xtajt ġodda fl-istorja tagħna. U bħal Pawlu mmissu mar ġdida, il-pass li jkun imiss fit-triq tagħna lejn Alla. U jekk qed nitkellmu dwar it-triq tas-smigħ, kif nista' ma niftakarx saċerdot li għal iżjed minn 30 sena qiegħda f'din il-parroċċa tagħna, dejjem les biex jisma', biex ifarraġ, u bħal Pawlu jagħmel il-qalb liż-żgħażagħ, idur it-toroq sbieħ tagħna, iwassal it-qarbin lill-morda u dejjem issibu hemm mal-qrar. Qed ngħid għal Dunkarm Żammit li kif kiteb tajjeb xi ħadd dwaru huwa ikona ta' tfulitna. Forsi ma niftakrux kull kelma li qalilna, imma niftakru li dejjem kien hemm biex jisma'. Dejjem ixammar il-kmiem u jmittidu għax-xogħol. Kelli l-grazzja li jkun ċerimonier fl-ewwel qudiesa tiegħi f'din il-kolleġjata. U jekk għandna nfittxu xi tfisser din it-triq ġdida li Pawlu qed jurina llum, inqalbu l-kotba tat-tifkiriet tagħna. U żgur li dan is-saċerdot umli tal-beltana jurina t-triq. Forsi Pawlu ħassu waħdu fuq il-bastiment li kellu jasal pajjiżna. Aħna bħalu jiġu dawk il-momenti meta nħossuna waħedna. Forsi Pawlu ħassil qtih il-qalb meta hu sħabu għal sħaħ laraw xemx u lanqas qamar. Meta l-affarijiet jiġu kontrina, nieħduha kontra xulxin. Irridu naraw fuq min se nitfgħu it-tort. Kieku ried Pawlu seta' tefa' t-tort fuq min kien irresponsabbli, li baħħar, qatt li kien jaf li ma kienx l-aħjar staġun biex jagħmel dan. Is-soldati kienu jaħsbu li l-affarijiet ikunu aħjar jekk joqtlu l-ħabsin, għax forsi jkollhom pis inqas u jevitaw l-inkwiet li jista' jiġri jekk xi ħabsi jaħrab. Fil-momenti diffiċli meta l-affarijiet jiġu kontrina, nibżgħu minn xulxin. L-aħwa jsiru għedewwa, sieħbi fil-vjaġġ tal-ħajja isir kompetitur tiegħi li jista' jisraq li l-loqma ħobs li nispera hemm mirfuqa għalija. Ejjew nimxu fuq il-passi ta' Pawlu u ma nċedux għat-tentazzjoni li nħarsu lejn xulxin bħala għedewwa. Meta Pawlu wasal f'pajjiżna, kellu jbierek lill-ewlenin Maltin li flok beżaw minnu u minn sħabu ħarġu biex jilqawhom u joffrulhom kien, sħana u post fejn jistrieħu. Ma nibżawx minn xulxin. Ma nibżawx mill-bniedem u minn hu, anki jekk sapruħu fid-dinja bla ħsieb. Anki jekk sapruħu fuq xtutna mingħajr ma kien jaf fejn kien sejjer, jew ġie jfittex futur aħjar. Il-biża' hija l-liema mill-lar għax tipparalizzana. Twassalna biex niġġudikaw u nikkatalogizzaw lil xulxin. Il-Papa jitkellem dwar il-mentalità tal-bejta. Din hija xkejkna fejn naħsbu li aħna l-ftit tajbin li jeżistu, imma kulħadd barra. Il-komunità flok posta xirka issir posta firda. Imma jew inkunu komunità li tilqa' fejn hemm posta l kulħadd. F'Malta Pawlu sab lil Publiju li joffrilu dar. Ejjew inkunu komunità, pajjiż li joffri dar lil xulxin. Ħadd mubarrani għal qalb li tħobb. Mhux se ngħixu aħjar għax neqirdu lil xulxin. Mhuwiex il-bniedem it-teddida għall bniedem,
Imma l-għadu tagħna għal ħajja vera aħjar huwa l-egoizmu, l-indifferenza, li naħsbu li aħna aħjar jew għandna xi dritt tal sem ikbar mill-ġid li toffri d-dinja milli għandhom l-oħrajn. Ejjew nieqfu nħarsu lejn l-għajnejn ta' xulxin, l-iktar l-għajnejn tal-fqir, l-għajnejn tal-emarġinat, għajnejn li xi drabi fihom tilmaħ il-biża', il-faqar, l-isfruttament, gwerer minsija, il-għeħ li jsir minn fuq il-ġilda tal-fqir. Ma naħarbux mill-wiċċ ħaj jew mejjed tal-aħwa li bħal Pawlu jbaħru u xi drabi triq fil-baħar issir ċimiterju. Imma anki bejnietna ejjew inkunu qrib ta' xulxin. Ma nħallux li l-qalbna tibret jew tixrief għal xulxin. Jekk fl-imoddi ġili ġġudikajna lil xulxin, ħadna vantaġġ minn xulxin, ħallejna l-illużjoni li mingħajr xulxin inkunu aħjar, ejjew nerġgħu nibdew u naqbdu triq oħra li jurina Pawlu. Mhux triq faċli, imma triq f'nofs il-baħar imqalleb, it-triq tal-komunità li tilqa'. Kif jgħid il-Papa Franġisku, ftit qabel ma telaq minn pajjiżna, wara li għadda minn raħal sabiħ u għażiż ta' Birzebbuġa, fl-aħħar appuntament tiegħu f'Ħalfar, ejjew inkunu aħwa jew jaqa' kollox. Ma narawx fix l-aħwa il-wiċċ ta' barrani, il-wiċċ ta' midneb, il-wiċċ ta' xi ħadd li trid taħrab minnu, ta' irdu jew tbedu minnek. Nilqgħu lil xulxin għax nemmnu fil-bniedem u min hu u kif inhu. Nilqek għax nemmen li jint mhux se tisraq li xi ħaġa mill-ħajja, imma bik il-ħajja se ssir aħjar. Tant nies ikkundannati għas-solitudni, jew minħabba inġustizzja, jew tiġrib fil-familja, jew diffikultajiet fl-istorja tar-relazzjonijiet, jew responsabiltajiet li jtaqluhom għax iridu jġorruhom waħedhom. X'inhi il-qagħda tiegħek? Irridu nkunu komunità li tilqek, li toffrilek sosten waqt li timxi il-vjaġġ tal-ħajja bis-slaleb u d-batija tagħha. Forsi biex nifhmu xi jfisser komunità li tilqa', din it-triq li llum Pawlu qiegħed jiftilna mill-ġdid, biżżejjed naħsbu f'missier li ben il-ħali. Ma nħallu lil ħadd barra, ejjew ma nkunux li ben il-kbir li nitkabru ma' xulxin, li naħsbu li aħna ħjar ma' xulxin. Ejjew ma nħallux lil min hu mkisser minn forsi u l-sir ta' xi vizzju jew vittma ta' xi storja li farkitu, iħabba tal xejn mal-bib tagħna għax skomdu għalina li nqumu niftħu u ma nafux se jiġri meta jidħol. Ma nsiktux l-għajta tal-fqir fostna u x'inhu l-faqar tiegħu li jgħajjat bħal Bartimew l-ama meta Kristu kien għaddej minn ħdejh biex xi ħadd iħenna lih u jagħti kasu. Aħna kollha fqar, kollha għandna l-istorja tal-faqar tagħna, tal-iżbalji tagħna, tan-nawfraġġji tagħna. Aħna kollha ħabsin sħab Pawlu, qegħdin fuq il-ġifen tal-ħajja u ngħaddu minn mumenti fejn inħossuna bla direzzjoni. Kollha tiġi fuqna s-sija meta nħossuna waħedna. Ejjew inkunu aħwa li jilqgħu l-aħwa. Ejjew inkunu nies bl-istorja tal-ġrieħi tagħna, imma li niftħu jdejna u qalbna biex insostnu lil xulxin. Ma jiġrix li waqt li Pawlu nnawfrag isħabu u daw kollha li l-ħajja titfa' f'maltemp qawwi ifittxu kenn, aħna nażlu li nibqgħu ġewwa fid-dinja ċkejkna u komda tagħna. Meta dan l-aħħar kellna l-pandemija, arafna kemm aħna l-koll vulnerabbli. Il-virus ma kellu rispett lejn wiċċ ħadd, anki jekk bħal dejjem il-fqir u l-iktar li jbati. Ejjew nilqgħu lil xulxin u nuru li hu possibbli tħobb, possibbli llum tkun eroj. L-ar mhux il-virus, imma l-pandemija ħarġet għad-dawl mart soċjali kbir. Ħarsa mħawda lejn il-bniedem, fejn insew li l-bniedem mhux oġġett biex tużahu terbieħ,
u hekk tikber il-kultura tal-iskart, kultura individwalista u aggressiva. Maħniex oġġetti, imma bnedmin kapaċi jħobbu u jkunu maħbuba. Ejjew ngħixu frabta ma' xulxin, f'rispett, armonija, li tiġi meta nilqgħu lil xulxin. Inkunu bajnejn miftuħa li ma jmorrux il-ħbib ta' Pawlu jgħaddu mit-torq ta' ħajjitna u ma narawhomx għax medija wisq bina nfusna. Ħafna minna f'din il-kolleġjata tagħna kellna x-xort li niltaqgħu ma' nies li kellhom is-sabar jilqgħuna. Għax kien hemm min laqahom f'din il-Knisja nies li tbedu minn Alla skoprew mill-ġdid il-wiċċ tal-missier kollu ħniena. Għadna trabi, jien u ħafna minnkom, il-battisteru ta' din il-parroċċa laqana bħala Awliet Alla. Hawn sibna katekisti li wrewna l-qalb ta' Alla, miftuħa għal kulħadd. U bl-eżempju tagħhom urewna lill-Knisja hi bħal Marija, om tal-karità, om li tilqa. Kull bniedem u rigal, u għalhekk ejjew inkunu komunità li tkun verament tanja, sinjura u sabiħa, għax tażel it-tieni triq li jurina Pawlu. Triq li tinfetaħ qalb il-ħalel, it-triq ta' komunità li tilqa. Imbagħad Pawlu ma kienx waħdu fit-triq lejn pajjiżna, u anqas kien waħdu fit-tliet xhur li qatta fostna. Ma nimmaġinawx li Pawlu ħaseb għal rasu. Ir-rakkont tal-Atti mill-ewwel jurina li Pawlu kien jimpurtah minn sħabu, sew priġunieri u anki dawk ta' fuqu, meta kien fuq il-bastiment li kellu jieqaf pajjiżna. Ma jgħidx kliem ta' żgħir jew li issa jgħaddi kollox, fejn hemm bżonn iċanfar, iwiddeb, jgħid li kieku semgħu minnu qatt ma kienu se jgħaddu minn dan it-tiġrib. Quddiem il-baħħara qalbhom maqtuwa jgħid kliem ta' kuraġġ, jaqsam magħhom il-fiduċja fil-ħajja, jitkellem dwar Alla kif jifhmu hu. Alla li ma jrid li l-ebda bniedem jinqered, li ma jrid li ebda dettall minn ħajjitna jintilef, imma jrid li anqas xara waħda minn rasna ma tintilef. Alla li jimpurtah minn kull sekonda tal-ħajja tal-bniedem. Anki jekk kien hemm nies li forsi kienu jemmnu mod ieħor, żgur li kien hemm ħafna minn dawn, u forsi kien hemm nies qalbhom maqtuwa, forsi maqsin biktajjen li jidhru jew anki li ma jidhrux, però setgħu jaqsmu it-tama ta' Pawlu. Il-ħarsa tiegħu lejn il-ħajja, kollha kuraġġ, kollha fiduċja, tissilet biex tgħix, biex imqar quddiem it-teddida tal-qerda toħlom possibiltajiet. U f'nofs ta' baħar fejn kulħadd jaħseb għal rasu, tgħallem iż-żbuħija tal-aħwa li jaqsmu il-ħobs. Kemm hu faċli insiru l-sira tal-egoiżmu tagħna. Kulħadd jimxi triqtu mingħajr ma jħabbir rasu minn ħadd ieħor. Meta naħsbu fina nfusna, nagħlqu għajnejna għaż-żbuħija tal-ħajja, tal-aħwa. Flok nimxu ma' xulxin, nispiċċaw naħarbu lil xulxin. U flok naqsmu l-ħobs tal-aħwa, imbellaw lil xulxin il-velenu tal-biża u tal-mibeda. Kemm ġieli naraw lill-aħwa bħala pis, flok rigal, teddida flok barka, mażra flok riżorsa. Ejjew bħal Pawlu narfu li quddiem il-ħajja ta' ħutna qegħdin fuq art qaddisa u nneħħu s-sandli tas-supervja tagħna biex nimxu ma' xulxin. Fix-xhur li qatta fostna, Pawlu ħadd ma ħassu waħdu. Anzi, dawk li kienu mobbija b'martu djufija li setgħu waslu biex is-soċjetà ta' dak iż-żmien kif tagħmel ukoll f'da żmien tagħtihom il-ġenb, setgħu bla biża' jersqu lejn Pawlu. Dan l-apostlu li hu l-bniedem tal-fejqan, tal-ħajja misjuba u mhux imwarba jew meqruda. Sab Maltin li kellhom f'qalbhom l-istin tajjeb ta' kull bniedem li jossi l-ħajja u ħarġu jilqawh u jaraw kif setgħu jgħinu lilu u lil sħabu. Meta l-Papa Franġisku kien fostna,
u tkellem fil-palassa l-President qal: inħeġġixkom biex tissuktaw tiddefendu l-ħajja mill-bidu sa tmiem naturali tagħha. Iżda wkoll f'kull waqt tħarsuha milli tkun skartata u milli tisfa traskurata. Il-Papa jsemmi l-ħaddiema, l-anzjani u l-morda u jsemmi wkoll iż-żgħażagħ li jgħid jirriskjaw li jaħlu t-tajjeb bla qis li hemm fihom fil-ġiri wara illużjonijiet li jħallu fihom vojt kbir. Ejjew inkunu nies li mhux niskartaw lil xulxin, imma bħal Pawlu nimxu ma' xulxin u ma nibżawx quddiem id-djufija ta' xulxin. Ejjew ma nħallu lil ħadd tipparkjat fil-ġenb ta' triq, qisu karozza li m'għandekx bżonna iżjed u ma tafx se tagħmel biha. Xi snin ilu il-Papa kien tkellem dwar il-bniedem bħala kreatura li qiegħda f'mixja, mill-ġuf tal-omm mat-tfulija, imbagħad issir adult, joħroġ mid-dar tal-ġenituri u tant mumenti li mbagħad iwasslu għall-aħħar vjaġġ. Il-vjaġġ tal-ħajja jinvolvi riski, jitlob umiltà biex jekk hemm bżonn tqis mill-ġdid ir-rotta li qbadt. Iżda fuq kollox jeħtieġ li nimxu ma' xulxin, għax jgħid il-Papa nimxu sew biss meta nimxu ma' xulxin. Mhijiex it-triq tal-egoiżmu li se timla l-qalbna fejn int tikkapparra kollox. It-triq tal-pussess jew fejn int issabbat saqajk u akkosta kollox tittasal waħdek fejn jagħtik moħħok. Imma nimxu flimkien, fit-triq tas-servizz, fit-triq tal-maħfra. Il-Papa jgħidilna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, naħdmu flimkien. Beltna dejjem kienet magħrufa għas-sens ta' komunità li kien hemm fiha, fejn il-bini jmiss ma' xulxin u fejn taf li dejjem tista' ssib il-ġirien bħala ħbieb u għajnuna. F'Ġunju li għadda ħallina il-kanonku Franz Perici, saċerdot li ma kienx magħruf għal xi opri kbar li għamel, imma bħala saċerdot li dejjem issibu hemm bħala ħabib, dejjem lest jimxi biċċa triq miegħek. Imbagħad kulħadd jista' jsemmi l-ħafna eroj tiegħu, in-nies li mxew magħna aħna u nikbru, in-nies li għamlulna kuraġġ u żgħażagħ li llum jimxu ma' tfal u żgħażagħ ta' Beltna huma jiskopru is-sabiħ tal-ħajja. Ejjew inkunu hemm għal xulxin. Naħdmu biex il-kliem ħadd ma jkun waħdu, ma jkunx slogan li jdoq sabiħ, imma impenn li nidħlu għalih u jiftilna orizzonti ġodda ta' mod ġdid kif inkunu bnedmin. It-triq ġdida li urina Pawlu. Ejjew inkunu komunità fejn nimxu ma' xulxin. Il-komunità nisranija f'pajjiżna ma tweldiċ fis-satra taċ-ċenaklu. Il-ħuġġieġa tal-ispirtu li Pawlu qabbad f'pajjiżna ma nxtelitx f'kamra magħluqa, ma kienx hemm appost li miġbura fit-talb, imbeżza u mitlufa. In-nar li anqal f'Pawlu f'pajjiżna kien nar li beda f'xatt ta' baħar imqalleb, qalb nies li qed ifittxu kenn minn baħar qalil, oħrajn qed jippruvaw jifhmu min huma n-nies li qed jidħlu f'pajjiżhom. Imma anki hawn, il-Knisja tagħna twildet bħala Knisja li toħroġ, anzi, Knisja li diġà qiegħda fit-toroq. Anki jekk qaddes imkejjen f'pajjiżna bil-preżenza tiegħu, ma naqrawx li Pawlu ssakkar ġewwa x'imkien kemm dan f'pajjiżna. Jekk fid-dar ta' Publiju, jekk qalb sħabu l-priġunieri, jekk qrib missier Publiju marit u l-morda tal-gżira tagħna, insibu lil Pawlu bħala l-apostlu li joħroġ, apostlu li jimxi fit-toroq tal-aħwa, jiffaċċja l-isfidi ta' bnedmin li jistaqsu jekk dak li qed jaraw hux ġej minn Alla jew frott ix-xorti. Dak li qal il-Papa Franġisku fl-2014 meta żar iċ-ċenaklu aħna nistgħu ngħiduh f'pajjiżna. Imma mhux għal xi kamra magħluqa, imma fit-toroq miftuħa ta' pajjiżna li matulhom terraq Pawlu
u warajh tant insara oħrajn, imħeġġa min-nar tal-Ispirtu u bil-fejqan tal-kelma ta' Alla fuq fommhom. Jgħid il-Papa, hawn twildet il-Knisja u twildet biex toħroġ, minn hawn telqet bil-ħobs maqsum f'idejha, bil-pjagi ta' Ġesu quddiem għajnejha u bl-Ispirtu tal-imħabba f'qalba. Il-Knisja fostna titwilet missjonarja, Knisja li ma taħrabx l-sfida, komunità li ma tinħebiex quddiem ir-realtà li jgħixu l-aħwa. Toħroġ mhux biex tiġġudika, tikkritika jew tikkundanna, imma inkompli mal-Papa u fuq il-passi ta' Pawlu, Knisja li toħroġ biex taqdi, biex toħloq il-ħbiberiji u tibni familja ġdida. Ma nimmaġinawx li Pawlu mexa fit-toroq tagħna li bes is-supervja, biss kien immarkat u magħruf bħala ħabsi fit-triq lejn Ruma. Imma Pawlu jimxi triq tal-qaddej. Jekk aħna Knisja li toħroġ biex taqdi. Bdejna u jalla nkomplu l-istorja tagħna bħala komunità li ma toħroġ biex taħkem, imma biex taqdi. Knisja li bsa l-fardal, Knisja fej bil-klim ta' Franġisku, nilqgħu lil xulxin, naċċettaw lil xulxin, ninħabbu, naqdu wieħed lil ieħor. Ifisser naqdi lil fqir, il-marit, l-imwarrab, lil dak li narah antipatku, lil dak li jdejjaqni. Komunità li fis-sijad diffiċli tal-istorja taf li se tkun hemm, qiegħda tfittxek biex tkun qrib tiegħek. Intu ġarrab id-batija li ġieli ġib magħha il-ħajja. Knisja li tidħol fid-dar ta' Publiju, li tmiss il-pjagi tal-morda, li meta Pawlu kien fostna ħarġu, għax forsi qabel kienu moħbija. Li toħroġ biex tidħol fid-dar tal-marit, tal-fqir, tal-emarġinat. Imbagħad Knisja illi toħloq ħbiberiji. L-affarijiet ma jibqgħux l-istess meta fir-relazzjonijiet jidħol Kristu. Dejjem ikollna t-tentazzjoni li nħarsu lejn xulxin bħala għaddejja. Strumenti li nafu lil xulxin meta jkollna bżonn ta' xulxin, imma mbagħad ninsew lil xulxin. Imma aħna ħbieb u mhux għaddejja ta' xulxin, fis-servizz ta' xulxin u mhux nikmandaw u nużaw lil xulxin. Imbagħad Pawlu ħalla warajh familja ġdida. Forsi l-Maltin ta' dak iż-żmien diġà kienu jafu lil xulxin, imma fost xi wħud minnhom issa kien hemm rabta ġdida. Issa bdew iħarsu lejn xulxin bħala aħwa, qrib ta' xulxin, fil-ferħ u fin-niket. Jekk qed nitkellmu dwar komunità li toħroġ, pajjiż li jaħseb fl-oħrajn, ejja wħud niftakru f'belti bħalna, f'Monsinjur Filip Kallejja, li l-mulej sejjaħal għandu f'Awwissu li għadda. Saċerdot umli u profeta li f'pajjiż li kienet jinbidel ra fil-bot u beda jaħdem l-ewwel fost l-emigranti u mbagħad fost ir-refuġjati wkoll. U dan minn barra l-ħafna xogħol li wettaq. Dan is-saċerdot Pawlin kulħadd kien jaf li jista' jsibu fil-Knisja tal-Ġiżwiti. Ma kienx jgħajjad biex jitkellem, imma l-ħajja umli u għaddisa tiegħu, disċiplu tal-kjeriku il-Beatu Nazju Falzon, hija kelma qawwija dwar xi jfisser li toħroġ għall-oħrajn, li tmur tfittex lil bniedem kull fejn ikun, li għal Alla ħadd mubarrani. U madun Filip niftakru f'tant missjonarji beltin, saċerdoti u lajċi, li bil-kelma u bil-ħidma resqu lejn il-proxmu, bħala Sammaritana tajba, bil-balsmu tal-kelma u bil-wens tal-preżenza. Tassew, f'pajjiżna xi drabi rnexxielna nkunu komunità li toħroġ, komunità ta' ħbiberija, għaddejja, familja ġdida, f'xi żminijiet inqas, imma n-nar li kebbes Pawlu għadu jaqbad fuq ix-xtajtit tagħna. In-nar tal-Ispirtu għadu jqanqal f'kull żmien u se nsibu nies li joffru ħbiberija sinċira, għadi mingħajr interessi,
u ken u faraġ ta' familja. M'għaddix għal xejn Pawlu mit-toroq ta' pajjiżna. Jekk inkunu komunità li tisma', li tilqa', li timxi mal-aħwa u li jkollha l-kuraġġ li toħroġ. Imma mbagħad immissu bidejna il-miżerja tagħna. Ikollna niffaċċjaw ir-realtà ta' meta l-passi tagħna huma differenti minn dawk ta' Pawlu fix-xahar li dan fostna. Kemm qalb il-mewġ tal-ħajja ma konna sodi xejn fit-triq li qbadna u forsi naħbtu naqtaw qalbna. Forsi ninsaw ukoll nies li ġew qabilna li qalb il-mewġ tal-ħajja u l-ħalel tal-sfidi emnu bħal Pawlu li Alla jiftaħ triq fil-baħar. Imma triq fil-baħar hemm. U anki jekk forsi qudiemna naraw ħitan, il-ħolma li ġab miegħu Pawlu hija u tibqa' possibbli. U dan kollu minħabba kelma waħda. U din il-kelma hija ħniena. Ħniena l-isem ta' triq fil-baħar li Pawlu jiftħilna llum. Il-pedament sod li fuq nibnu toroq ġodda u mod ġdid kif inkunu komunità li bdiet tgħix pajjiżna fix-xatt imbierek li fuq rifess Pawlu wara mal-tembata qalila. Fl-aħħar tal-ġublew tal-ħniena, il-Papa Franġisku kien ħareġ ittra lill-insara u semmija miżerikordja t-tmiżera, il-ħniena ta' Alla li tiltaqa' mal-miżerja tal-bniedem. L-istorja tal-fidi f'pajjiżna bdiet blaqa ta' ħniena fuq xatt, periferija ta' pajjiżna. Aħna maħniex hawn illum biex niftaħru kemm konna knisja ta' suċċess, x'fedeltà urejna lejn il-messaġġ ta' Pawlu. Imma lanqas għandna nibżgħu mill-miżerji tagħna u minn nies fostna li jinsabu fil-periferija, fix-xatt imwarrab tal-ħajja tagħna. Meta jitkellem dwar il-laqgħa tal-adultera ma' Kristu, il-Papa jgħidilna li huwa jgħinna tħares lejn il-futur b'tama u tkun lesta terġa' tibda tgħix. Hawn aħna llum biex nerġgħu nibdew ngħixu. Ma konniex aħna li stedinna lil Pawlu fostna 2000 sena ilu. Ma konniex aħna li tlabna lil ġenituri tagħna jgħaddulna rigal tal-fidi. Mhux bil-ħila tagħna jew għax aħna ħjar mill-oħrajn li llum qegħdin bir-raġun niftaħru li aħna parti minn dik il-folla ta' Maltin li sa minn 2000 sena ilu ħajjithom intmisset u nbidlet bid-dawl tal-Evanġelju. Imma b'xejn irċevejna biex b'xejn nagħtu, b'xejn irċevejna r-rigal tal-fidi, b'xejn ir-rigal tal-ħniena. Jekk iddera taħtijietna ta' kemm il-darba fallejna milli nkunu li ċċirqa għal Pawlu tnikkitna, però kif jgħid il-Papa, il-ħniena tnissa lil-ferħ għax il-qalb tinfetaħ għal tama ta' ħajja ġdida. Meta madwarna tikber ċirku ta' egoizmu, meta donnu flok nilqgħu il-ħajja qed naraw kif insiktuha, meta nisimgħu stejjer taqtih il-qalb, ejjew niftħu qalbna mill-ġdid għal ħniena li jġib miegħu Pawlu. Il-ħniena iġġeddet u tifdi. Illum ukoll nistgħu niġġeddu. Il-ġrajja tan-nawfraġġju ta' Pawlu mhix ħaġa sabiħa tal-imoddi, imma trina triq għall-futur. Illum nistgħu niġġeddu meta nersqu biħlewwa lejn dawk li l-ħajja ħallithom fil-kesħa tax-xatt. Bħal Pawlu nixelu ħuġġieġa, niftħulhom qalbna u idejna. Ma nibqgħux b'qalb tal-ġebel, imma rrawmu qalb tal-laħam għal xulxin. U li Pawlu dejjem issaħħu meta fetħu qalbhom għal xulxin. Imbagħad il-ħniena tifdi. Jekk fl-istorja tagħna minn Pawlu l-hawn inkitbu stejjer ta' dwejjaq u li dwarhom inħossu biss soba, rabja u ndiema, però llum nistgħu niktbu paġni ġodda. Ftit żmien li dan fostna, Pawlu wera u rċieva ħniena. Ħankunu hemm sabiex nagħtu dinjità lil min il-ħajja neżżetu għarwien minn dak li għamlu bniedem. Ħalli qatt ma nintrabħu mill-bruda, l-indifferenza u l-ipokrisija.
Bħal Maltin li ġew qabilna, bħal Pawlu, ejjew ma ndawrux ħajjitna meta naraw id-dbatija. Ejjew nemnu li tista' tinbena kultura ġdida, il-kultura tal-ħniena. Il-ħniena iqawwa li tiftaħ toroq ġodda fil-baħar u modija żgura qalb il-ħalel. Ħalli nirrepetu mal-Papa Franġisku, dan huwa żmien tal-ħniena għal kulħadd u għal kull wieħed u waħda, sabiex ħadd ma jasal jaħseb li hu barrani għal Alla, li jinsab dejjem qrib u għal qawwa tal-ħlewwa tiegħu. Jalla ma nieqfu qatt nemnu fit-toroq ġodda li minnhom iridna ngħaddu Alla. Ħanżommu qrib ix-xtut ta' ħajjitna flimkien biex inkunu l-ewwel li nilmħu kull bniedem li jinsab fil-periferija. Għax kienu wassa għax-xatt 2000 sena ilu missirietna laqgħu l-apostlu tal-ħniena. Minn dak iż-żmien l-hawn oħrajn laqgħu il-kelma tal-Evanġelju u għanqu lil Pawlu bħala l-missier li nissilna fi Kristu. Aħna li llum tmisna x-xort li nkunu wlied Pawlu, jalla ma nejjew qatt nimxu fit-toroq li wera u nxerdu il-kelma li ħabbar. U għalhekk aħna nduru lejn l-apostlu patrun tagħna u bi kliem Oliver Friġġieri intennilu: imbierka li moħbija li waslitek biex tara l-għarqa u tieqaf f'dan ix-xatt. Tinsiex ir-rabta ġdida ta' bejnietna u ġensna ma jinsikx qatt u qatt. Erġa' ejja biex natuk il-merħba tagħna u miegħek ġib id-dawl tal-jum il-ġdid. Sejħilna biex taqqadna, erġa' ejja, għax lilek biss dal-ġens irid. Viva l-kbir apostlu missierna San Pawlu! Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn iwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulejli jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li meqjum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna unifirħu l-lum fil-mulej għaliex permesta mal-tempata qalila u ġbu jwassal fuq xtutna lill-missierna San Pawl biex jwassilna l-kelma ta' Alla junissilna fil-fidi, nitolbuh bil-ħerqa kollha biex il-bxara tajba tiegħu tasal sa truf l-art kollha.
Għall-Knisja ta' Kristu li tinsab f'Malta u Għawdex, għar-rajja tagħha u għall-poplu nisrani kollu li jgħix f'dawn il-gżejjer, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom id-dmir li jgvernaw lil pajjiżna biex jifittxu dejjem li jħarsu l-valur insara u li jiddawlu fl-għażliet tagħhom mill-Evanġelju, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għall-missjonarji Maltin u Għawċin biex ikomplu l-ħidma ta' evanġelizzazzjoni mibdija mill-Apostlu ta' Ġnus, kull fejn jinsabu, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina biex nilqgħu bil-ferħ l-aħbar tal-Evanġelju li waslinna l-Apostlu missierna u ngħixuha b'impenn fid-dinja tal-lum, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Missier fġieħ il-ħidma u tħabbrik fostna ta' San Pawl, għatina li ma nixdu qatt il-fidi. Nejxuha kif tixtieqna inti u nadduha bla mittifsa lil uliedna bi Kristu Sidna.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajr għal bosta u bosta ġid li jintfawwart fuqna bil-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel inaqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb intrid li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok li l-qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li ċandrinna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u nkantaw bla qiegħda. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitlu ix-xemс sanżula issirlek offerta safja.
Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċa kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li ingħata lina bħall-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċirat lek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha Ibnek fdina u tal-qawmien l-glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk li l-offerta tal-Knisja tiegħek ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' Ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Missierna San Pawlu l-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u l-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebb tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew nitolbu kif għallimna u ridna nitolbu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek, tiġi sant natek. Ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Għafrinna tobietna abħa ma nafru minn ħati għalina. Taħanix fil-tiġri, seħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Għatqarbin se jkun hemm żewġ kanunċi fin-nofs, kanunku fil-kappella tas-sagrament u kanunku fil-kappella tal-karità.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, int ta' kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġja tal-Apostlu mis-Sirna San Pawl fostna. Għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Noħdu bil-qiegħda. Issa jtini s-sawn. Kif tafu għanna mux soltu nirringrazzjaw jew namlu affarijiet f'dal pontifikal, imma l-lum ħanamel eċċezzjoni il għaliex nixtieq nesprimi il-ferħ tagħna li fostnaw l-Isqof Awżiljarju Monsignor Joseph Gallia-Kurbi. Qabel ħriġna l-qoddisa darabni wassal il-xewqa sbieħ ta' Monsignor Arċisqof u t-tislijiet tiegħu il-għax qed jattendi għal-fażi tas-sinodu, il-fażi kontinentali, roba seta' xikun magħna, u aħna kellna l-unur l-lum li konna lilek, Monsignor Gallia-Kurbi, min jaf, forsi l-qoddim tkun iktar magħna. La qed nirringrazzja nieħu l-okkażjoni wkoll is-sala nagħmlu l-eċċezzjoni nirringrazzja il-kariki tal-Istat, l-Eċċellenza tiegħu il-President, Dr. Giorgia Bela, l-Onorevoli Owen Bonnici li qed jirrappreżenta lill-Gvern, l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Bernard Grech, l-Onorevoli Speaker, il-Deputati, u l-membri kollha u lilkom il-koll, the usual suspect qed nara hawnhekk speċjalment dawk il-Pawlini. Nieħu l-okkażjoni wkoll per salutare e ringraziare il-Sindaco di Palazzuolo, il signor Salvatore Gallo, che ci onora con la sua presenza. Issa barra ringrazzjamenti, wasal li għarwidnejja li għanna sorpriza, eccellenza li għannu għozbijajin, u naħseb tiħu għozbijanti u kol. Is-sur Sindku talabni għajtina sorpriza sabiħa l-kolleġġata ta' San Pawl. Nselmilkom. Illum bħala Sindku tal-Belt Kapitali u fisem sħabi qed nippreżenta l-bidu tal-proċess mill-Planning Development Fund biex dawn il-fondi jintużaw għal skop ta' restawr tal-faċċata li ser issegwi fil-belt Aziza tagħna sar ħafna restawr u issa kien imiss il-dan it-tempju li huwa tempju tal-poplu kollu din il-kolleġjata ta' San Pawl. Il-proġett ser isegwi wkoll b'dawl ġdid kif jixraq lil din il-kolleġjata. Min-naħa tal-Kunsill Lokali ser nkunu qed nagħtu l-appoġġ amministrattiv kollu biex dan ix-xogħol isir mingħajr dewmien. Nista' ngħid b'wiċċi minn quddiem li kif dalwaqt niffirmaw il-kuntratt uffiċjali mal-awtorità tal-ippjanar ser tinħareġ it-tender minnu fih. Nirringrazzja l-Segretarja Eżekuttiva tal-Kunsill Gabriella Ġus illi ħadmet fuq dan il-proġett flimkien miegħi, flimkien mal-Arċipriet u flimkien ma' sħabi. Bekk issa ir-restaw se jibda immedjatament. Il-festa tajba l-kulħadd. Jina l-istanejt li meta ġejt kont għadni qasna fejqiet il-belt ġewwa fl-2020 il-rispettabli sindku kien għamel drinks għal festa ta' dak iż-żmien fil-Kunsill u kien wedilna din.
Imma baġġiet il-pandemija u l-affarijiet walu, illum qed issir. Kif qed inti anke permezz ta' sħabek, il-minority leader, il-kunsilliera l-oħra, insemmu wkoll il-Ministru Zrinżo Azzopardi, ringrazzja anke il-Gvern li jissapportjaw il-fatt li dan huwa monument nazzjonali. Huwa tal-Knisja ma dan huwa monument nazzjonali. Grazzi ħafna, aħna nwedukom li nieħdu ħsiebu. Senqmu bil-wifqa. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-kolleġġata ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta fil-festa ta' San Pawl. Illum qed niċċelebraw il-wassla ta' San Pawl fostna, ġrajja ta' importanza ewlenija fl-istorja ta' pajjiżna. Dan huwa l-jum tal-Magħmudija ta' Malta għax permezz tat-tempesta u n-nawfraġġju tiegħu is-sirijietna semgħu għall-ewwel darba bl-aħbar it-tajba ta' Sidna Ġesu Kristu, ftit snin biss wara t-tluq fis-sema ta' Ġesu. Illum fil-festa ta' San Pawl ntolbu lil Mulej Ġesu sabiex kif ġie fostna 2000 sena ilu permezz ta' Pawlu jiġi mill-ġdid fil-qlub tal-Maltin, fil-ħajja tal-Knisja Maltija, fil-familji Maltin, fl-aqdiet, fost il-morda u fost kull wieħed u waħda minna. Nawguralkom il-festa tajba.